Ġermaniża ta' 51 sena tinsab fil-periklu tal-mewt. Dan wara li l-4:00 kienet involuta f'inċident ta' traffiku fi triq il-President Anton Buttigieg fiż-Żejtun. L-inċident seħħ għal ħabta tas-sija naqsin 20 ta' wara nofsinhar meta għal xi raġuni seħħ impatt bejn karozza tat-tip Hyundai i10 misjuqa minn Ġermaniż ta' 58 sena u Volkswagen Passat li fiha kien hemm 3 irġiel Sirjani. Il-kundizzjoni tas-Sirjani għadha mhijiex magħrufa. Id-daqqa tant kienet kbira li l-karozza tal-kiri li fiha kien hemm il-koppja Ġermaniża faqat ċint mat-tarf ta' triq u spiċċat falqa. Il-vittmi ingħataw l-ewwel għajnuna minn żewġ timijiet mediċi li jinsertaw fl-inħawi. Fl-istess waqt, issejħet l-għajnuna tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili biex joħorġu lill-Ġermaniża mill-karozza li spiċċat maqbuda fit-tifrik. Fuq il-post issejħu wkoll 5 ambulanzi li ħadu lil midruba l-isptara l-aktar kura waqt li għal xi ħin it-triq kellha tingħalaq sakemm isiru l-investigazzjonijiet tal-pulizija. Dwar dan il-każ, infetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Audrey De Micoli.